Id-Dar Tal-Providenza teħtieġ ma' 12,000 euro ta' kuljum biex tipprovdi bżonnijiet individwali lil 114 resident. Għaldaqstant id-Dar Tal-Providenza se terġa' torganizza l-BOV Marigold Volleyball Marathon, Maratona ta' 53 siegħa, lob kontinwu ta' volleyball bil-flus li jinġabru jmorru għall-istess dar. Fil-Maratona tas-sena li għaddiet inġabru kważi €500,000, flus li ntużaw biex fost oħrajn infetħed dar residenzjali fil-komunità fil-lokalità taż-Żurrieq. Fit-tnedija tal-Maratona tal-Volleyball mart il-Prim Ministru u ċ-Chairperson tal-Fondazzjoni Marigold, is-Sinjura Michelle Muscat, żaret il-pixxina terapeutika li hemm fid-Dar Tal-Providenza. Dan l-aħħar proġett li sar f'din id-dar sar bil-ġenerożità tal-poplu Malti u għamel differenza kbira f'ħajjet ir-residenti. Id-direttur tad-Dar Tal-Providenza Father Martin Mikallef kellimna dwar il-proġetti li ser isiru bil-flus li se jinġabru mid-10 edizzjoni tal-Maratona tal-Volleyball. U mbagħad ovvjament qed naħsbu biex nibnu iktar djar fil-komunità. Għandna waħda li kważi lesta issa fil-Balluta. Nisperaw li l-aħħar ta' din is-sena jew bidu tas-sena d-dieħla nkun nistgħu ninawgurawha. U ovvjament għandna affarijiet ta' maintenance li rridu nagħmlu fid-dar, għandna proġett ta' 5 lifts li rridu nbidluhom. Is-Sinjura Michelle Muscat qalet li l-Fondazzjoni Marigold hija kommessa li tkompli tajn lid-Dar Tal-Providenza. Fil-fatt Marigold Foundation għenet ukoll sabiex tiġi rranġata sala f'din id-dar li fiha jsiru attivitajiet ta' residenti. Is-Sinjura Michelle Muscat fissret il-Maratona tal-Volleyball bħala sfida fejn ta' volontira jagħtu s-sem tagħhom għal kawża ġusta, għaldaqstant appellat għal ġenerożità tal-pubbliku. Imma mbagħad is-sabiex tagħha hu li d-Dar Tal-Providenza minn sena l sena tkompli tissaħħaħ, tkompli tagħti s-servizz lir-residenti ġewwa din id-dar, però issa wkoll kif qed naraw ir-residenti li għandna ġod-djar ġewwa l-komunitajiet. U allura din huwa servizz imprezzabbli, jafu kemm ikun ta' servizz il-ġenituri li jkollhom it-tfal, li jkollhom bżonn dan is-servizz u li jkunu qegħdin jikbru fl-età. Il-BOV Marigold Volleyball Marathon ser issir bejn it-30 ta' Ġunju u 2 ta' Lulju fid-Dar Tal-Providenza is-Ġiewi.